Luna, il-fekruna tal-baħar. Kitba ta' Miriam De Giorgio. Illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. Kien qed ibexbex u l-gawwi beda jtir lemm u lawn fis-sema. Meta beda jżernaq, Pina l-gawwija niżlet tistrieħ fuq ir-ramel tal-bajja tal-armier. Pina bdiet tfittex l-ikel biex titrejjaq, imma f'salt wieħed semet ħoss ġej minn taħt ir-ramel. Dan x'ħossu? Staqsiet imħasba Pina l-gawwija. Damet tistenna sakemm sebaħ. Fid-daqqa u l-ħin rat fekruna tixref minn qalb ir-ramel. Pina l-gawwija resqet leha. Mama! Sejħet Luna l-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-baħar. Qaltilha Pina l-gawwija iju tiġbidha l fuq mir-ramel. Filgħodu Luna l-fekruna imxiet lejn il-baħar u ltaqat ma' Arzella. Mama! Sejħitilha Luna l-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-baħar. Qaltilha l-Arzella fil-waqt li wriet t-triq lejn il-baħar. Wasal nofsinhar u Luna l-fekruna niżlet fil-baħar. Il-fekruna bdiet togħum il-barra. Rat ħamiema tal-baħar tiddi u tleq. Mama! Sejħitilha Luna il-fekruna. Jien minix il-mama tiegħek? Il-mama tiegħek qiegħda fil-font? Itla fuqi ħanwasslek ħdejn il-mama. Qaltilha l-ħamiema tal-baħar. Fejn minnhom raw xi ħaġa kbira riesqa għalihom. Mama! Qajtet Luna l-fekruna. Ħanini, kont qed infittxek u fl-aħħar sibtek. Qaltilha l-mama. Mama! Fil-għaxija il-mama sajret ikla bram u Luna l-fekruna flimkien mal-ħamiema tal-baħar għamlu festin żgħir. Meta dalam, Luna bdiet tirrakkonta l-avventura li kellha lill-mama tagħha. Imbagħad raqdu kuntenti fi ħdan xulxin il-lejl kollu.